L-ewwel pjanu ġie maħluq fl-Italja fis-sena 1709 minn Bartolomeo di Francesco Cristofori. L-ewwel kreazzjoni tiegħu ġiet imsejħa Gravicembalo kol piano e forte. Minn hemmhekk l-isem tqassar għal fortepiano u iktar il-qudiem sempliċiment piano. Minn dakinhar rajna diversi tipi ta' piano u l-istil tad-daqq evolva sew. Nieħdu mill-kompożitur Franċiż Claude Debussy li fl-2018 timmarka il-mit sena mill-mewt tiegħu. Il-pjanista Giselle Grima se tingħaqad mas-sopran Mirjam Kawki, maċ-ċellista Akos Kertes u mal-violinista Nemanja Ljubinkovic biex jiċċelebraw lil-Debussy. Nisimgħu iktar dwar dan l-avveniment tal-25 ta' April fit-Teatru Manuel. Mejjus bħala wieħed mill-kompożitur ewleni fl-istorja tal-mużika klassika, partikolarment fix-xogħlijiet għal pjanoforte solo, Claude Debussy laħaq il-quċċata tiegħu bejn it-tmiem tas-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20. U il-mużika tiegħu tiddefinixxi t-tranzizzjoni mill-perjodu romantiku sal-mużika żjed moderna fis-seklu 20. Flimkien ma' Teatru Manuel jiena u kollegi tiegħi sentellaw kunċert Teatru Manuel fil-25 ta' April fit-8 ta' filgħaxija. U il-programm se jinkludi u jiċċelebra xogħlijiet ta' Claude Debussy. Il-mużika ta' Claude Debussy hija mlowna b'sejjes ġodda u waqt li l-kompożitur segwa forsi l-kompożizzjonijiet tiegħu b'mod tradizzjonali, ukoll il-mużika tiegħu xorta waħda tħares il-qudiem b'tekniċi ġodda. Fil-kategorija tal-vuċi, Claude Debussy isaħħaħ is-sens ta' l-immaġinazzjoni b'mod straordinarju u dan jagħmilha permezz ta' sfumaturi ġodda fil-kitba tal-pjanoforte kif ukoll f'elementi tekniċi u ġodda fil-kitba tal-vuċi. Fil-programm ser ikolna kollezzjoni ta' kanzunetti, jew nippreferi nsejħilhom art songs, li huma bbażati fuq poeżiji ta' poeti Franċiżi bħal Paul Verlaine, Paul Bourget u Theodore de Banville. Fost l-art songs li se ninterpretaw, ser ikolna song cycle arjett u blie li naħseb jiddefinixxu stil interessanti ta' Debussy permezz tal-użu ta' armoniji speċjali. Dawn l-effetti jinsabu wkoll fil-kompożizzjonijiet għal piano solo. U naħseb l-aħjar eżempju li nista' nagħti mill-kollezzjonijiet kollha tal-kompożitur huma l-preludes. Il-preludes jirreflettu il-rikkezza tad-dinja artistika ta' Claude Debussy. Il-preludes ġew miktubin f'żewġ kotba bejn 1910 u 1913 u minnhom naħseb Debussy ħareġ l-isbaħ mużika fil-repertorju, mir-repertorju kollu tiegħu. Mill-preludes kollha ta' Debussy ser ninterpreta f'dan il-kunċert prelude numru 10 mill-ewwel ktieb La Katedral Angluti, kif ukoll biċ-ċoħra għal-piano solo li mhijiex meħuda mill-preludes xorta waħda però minn kollezzjoni interessanti imaġ u l-sendoq l-ewwel biċċa Reflet dan lo. Xogħlijiet oħrajn li se jindaqqu fil-kunċert huma s-sonata for cello and piano u s-sonata for violin and piano. U dawn is-sonatas għandhom post importanti fil-repertorju strumentali rispettiv tagħhom u iżjed importanti naħseb u għalli dawn is-sonatas ġew komponuti lejn it-tmiem tal-ħajja ta' Claude Debussy.
f'dan il-programm għażilna xogħlijiet li jirriflettu fażijiet differenti fil-ħajja ta' Claude Debussy u juru stili u effetti differenti fil-mużika tiegħu wkoll. Anke mit-sena wara l-mewt ta' Claude Debussy, dan il-kompożitur jibqa' figura seminali fl-istorja tal-mużika klassika. Kemm b'waqfa radikali tiegħu mit-tradizzjoni kif ukoll fl-istil ikkulurit fil-mużika tiegħu.